Fjum eluq snin Edifen Academy NetFM organizza maratona fejn is-semmija setaw jikkontribwixxu b'donazzjoni ta' 10 euro u bekk ikunu qed jgħinu mhux biss il-Partit Nazzjonalista iżda jingħaqdu f'awguri lejn il-President Emeritu u ex-Prim Ministru ta' pajjiżna. Tul din il-maratona fost in-numru ta' kelliema li qasmu l-ħsibijiet tagħhom dwar Edifen Academy kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Idr Endelija illi tenna li l-kisbiet li qed ingawdu llum il-ġurnata il-koll imorru lura għat-tmexxija qlija ta' żmien qedi. Kap irnexxielu jżomm il-kalma anki fl-aktar momenti li kien hawn tensjoni. Kien persuna illi meta kien jaqla, soffri, bati, kien ħeġġeġu għal-kalma. Idr Endelija qal il-frott tal-edukazzjoni tal-lum bdiet mill-ewwel gvern ta' Edifen Academy. L-edukazzjoni ma kienetx għal kulħadd. L-università kienet għal ftit mażula. Il-bibin kienu magħluqin. U kien Edifen Academy li ta' opportunità il-eluf ta' nies lillum huma dawk li huma professjonisti, tobba, avukati, periti, ġifieri korsijiet kollha. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll fuq l-slogan l-aktar famuż ta' żmien Edifen Academy, xogħol, ġustizzja u libertà, fejn b'differenza minn dak il-messaġġ ta' tama, illum sfortunatament għandna lil Joseph Muscat li mhux iħares lil dawk l-aktar vulnerabbli. Joseph Muscat qed jiddikjara, qed jgħid illi falla kompletament dak li huwa l-housing, falla kompletament f'dak li huwa l-qasam soċjali, tilef ir-ruħ soċjali u assolutament ma jimpurtax min nies vulnerabbli. Fit-tmiem dal-intervent fuq NetFM, Idr Endelija mill-ġdid ingħaqad mas-semmija kollha biex tagħla awguri l-Edifen Academy feluq sninu.